Il-ġimgħa li għaddiet il-Partit Soċjalista Ewropew nieda l-manifest tiegħu għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ta' Mejju li ġej. Il-manifest kien approvat f'kungress apposta li sar f'Madrid. Il-Gazzetta In-Nazzjon għamlet analiżi ta' dan il-manifest li inkludi numru ta' riżoluzzjonijiet fosthom waħda bit-titlu For a Europe of Gender Equality and Empowered Women li kienet approvata f'kungressi li għalihom attenda wkoll il-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat. Paragrafu numru 2 bit-titlu My Body My Rights wieħed isib qatt ta' stqarrijiet li jispjegaw x'inhu twemmin tal-Partit Soċjalista Ewropew fil-qasam drittijiet tal-mara fost dawn hemm bi prominenza id-dritt għall-abort. Is-soċjalisti jgħidu hekk nippromovu s-saħħa riproduttiva kif ukoll id-drittijiet li suppost għandhom ikunu norma. Dan jinkludi fost l-oħrajn l-aċċess tal-abort b'mod legali lin-nisa kollha tal-Unjoni Ewropea. F'dokument ieħor tal-Kungress ta' Lisbona fis-sezzjoni tan-nisa tal-Partit Soċjalista Ewropew naqraw dan. Il-Partit Soċjalista se jkompli jagħti l-sapport lis-saħħa riproduttiva kif ukoll lil dawk in-nies li qed ibatu għax ma jistgħux jagħmlu abort. Dan qed jiġri fil-pajjiżi bħal Polonja, l-Irlanda u Malta. Dan huwa kliem ċar. Kull vot li jingħata lill-Partit Laburista fl-elezzjoni Ewropea huwa vot dirett ta' Soċjalisti Ewropej li fil-Parlament jużawh biex iġibu l-qudiem dan il-programm tagħhom. Dan kollu jfisser li vot għas-Soċjalisti Ewropej huwa vot favur l-abort.